immedjatament li sirt naf, mhux ġimgħa jew ġimgħatej wara ta' sigħat wara li daħal ir-rapport għadda kollox għand il-Kummissarju ta' Pulizija. Issa jekk xi ħadd irid. Minkejja da kollu, speċa minkejja li inti ħadd di speċa kienet l-attitudni tiegħek ta' Lawrence hekk kienet. Però xorta waqajna fil-klassifika 20 post. U xorta kienaw dan is-sens ta' korruzzjoni. Bil-fors. Għalfejn huwa bil-fors. Fis-sens huwa bil-fors għax tant kellek fuq il-platt. Le, isma'. Il-pajjiż kien ħarablek minn idejk dak il-punt. Le. Se ngħid ħaġa li ma rridix tiġi miżinterpretata imma għax dak il-Corruption Perception Index huwa dokument importanti li wieħed irid isegwih u jimmonitorjah u jasal għal konklużjonijiet tiegħu li huwa li int under your watch, under my watch. Jiġifieri bil-Malti taħt fi żmien meta jien kont Prim Ministru, hemm barra il-perċezzjoni ta' korruzzjoni żdiedet. U di tinkwetani. Għax tmur kompletament kontra ta' dak li jien dejjem xtaqt. Iba il-perċezzjoni ġifieri biex inkunu ċari għal meta tisegwi tittieħed mhux biss minn sondaġġi pubbliċi ma marx doru stadarjali u għandna isma' inti x'taħseb. Kien hemm ukoll għalhekk għatlek il-premessa tiegħi kienet esperti fil-qasam. Ma rridx xorta għax kieku mhux perception kien jgħid corruption index. Yes, perception is based on study. Però il-punt tiegħi huwa dak tagħti kasu għax huwa importantissimu. U għalla ħares ma għax trid tirrealizza illi hemm xi ħaġa li mhux qed tiffunzjona, okay? Però il-kejl l-iktar importanti huwa illi malli titfaċċa xamma ta' korruzzjoni, x'għamilna fuqha? Għadna fuqha, ma minna xejn, ipproteġejna lil xi ħadd li forsi kien mitħla tagħna, jien naf għalaqna għajnejna għaliha, jew ħadna mill-ewwel il-passi li kellna bżonn nieħdu biex inġibu lil minu possibilment suspettat quddiem l-istituzzjonijiet biex jiġġudikaw jekk hux suspett. Wara kollox, aħna għandna Kummissarju ta' Pulizija mhux biex biqgħod iħares, imma biex meta jinqalgħu is-suspetti ngħidulu investiga. Għalhekk qiegħed, jiġifieri il-premessa hija li xajkun hemm każijiet minn dawn kellha m'għandekx bżonn pulizija. Mela, aħna x'għamilna u di ċ-challenge li jiena nagħmel lil kulħadd. Il-mistoqsija l-iktar importanti hija di, malli int Prim Ministru, jew Ministru, int sir taf li hemm xi ħaġa illi mhix f'posta, suspett ta' korruzzjoni. X'għamilt fuqha? Irqat fuqha jew ħadd il-passi. U mbagħad il-ġudizzju għaddih fuq hekk. Jiġifieri ittinix it-tort li ġara każ ta' korruzzjoni, tini it-tort 100%. Jekk ġara l-każ ta' korruzzjoni, jien sirt naf bih u m'għamilx xejn fuq. Imma jekk tiżdied il-korruzzjoni anka minkejja li inti kull darba li tasal għandek ma topponix li tiġi investigata, ir-riżultat mhuwiex tajjeb, jiġifieri lejn l-aħħar ta' dik il-fażi kellek l-iskandlu tal-liċenzji tal-VAT biex isu kien hemm volum li dejjem qed jiżdied. Xi ħaġa kienet iwassal kellek ukoll niftakar is-segretarju personali tal-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek li wkoll kien ħaxi flus minn xi kontratturi, speċa u li kien instab ħati fil-qorti u ġie interdetjat. Kollu veru da. Mhux qed niċħad xejn minn dan. Il-perċezzjoni kienet inti stess tajt fis-sisien kien hemm xi ħaġa. Mar il-qorti, ittieħed il-qorti, segretarju ta' Ministru, ittieħed mar il-qorti. Aħna. Dak il-każ ma taħsibx ma l-Ministru kellu jġorx ir-responsabilità politika ma kellekx keċċieħ f'dak il-punt. Le, għalfej il-Ministru jekk inqabad minn kien tressa ittieħdu passi kontra tiegħu u ma kien hemm ebda konnessjoni mal-Ministru. Ħlief li dak kien jaħdem fis-segretarjat tiegħu. Għaliex għandu jtir il-Ministru? Isek qed tajt int korrod daqsu. Ma tajtx imma naqa fuq il-għażla tal-bnedmin li żomm madwarek dak kien is-segretarju personali tiegħu. Naqbel perfettament, all right? U anki hemm isiru l-iżbalji, l-għażla tan-nies li inti tażel għal dawk il-pożizzjonijiet delikati trid tkun għażla attenta ħafna. Xorta bil-kriterji kollha u nassigurak li fis-sistema tagħna qabel ma xi ħadd kien jiġi aċċettat biex jidħol f'segretarjat kienet issir due diligence dettaljata fuq l-individu, all right? Imma il-bniedem huwa uman u jiżbalja u jiġu momenti meta ma jkollux il-sinsla li għajt le għal dak li huwa ħażin.
in-natura tal-bniedem. Għalhekk ngħid ma nippretendux il-mirakli mingħand il-politiċi, imma ġon. Jekk xi ħadd qed jippretendi illi jiena tant għandi kapaċità li naf inxomm li ġejja korruzzjoni mingħand xi ħadd minn 7 vot u allura nwaqqafha qabel ma tiġri, jiddispjaċini ħadd minnha m'għandu dak it-talent. Aħna sfortunatament diffiċli biex nevitaw imma li rridu nagħmlu li malli titfaċċa tieħu azzjoni mill-ewwel. Tajjeb, u dik għandha tkun il-lezzjoni għal kull min jidħol fil-kamp politiku, servizz pubbliku, li jaf li jekk jiżbalja sa jittieħed azzjoni kontra tiegħu jkun hemm il-konsegwenzi. Imma perfetti qatt ma ħna mhux tajjeb jiġifieri. U ħadd mu jippretendi hekk. Però mbagħad hemm ukoll dik il-mistoqsija l-istra mela l-kanvaser inqabad, il-segretarju inqabad, dak sieħbu l-ġirien il-kelb inqabad ukoll. F'Malta qatt ma nresqu politiku. Jimdu daw is-suspetti li hemm kultura temponità li ilha tinħema fil-klassi politika. Fil-fatt tantu forsi mhux tantu hekk, ma tant tista' forsi din it-teżi tiġi sostanzjata. Meta mbagħad wieħed mill-politiċi tagħna li kellna dubji dwaru ħareġ barra minn Malta, qasam il-sentej qabel ma qalulu barra. U aħna 25-30 sena ta' storja ta' suspetti f'politiċi. Ma tajjarniex inti fil-bidu ta' dil-konverzazzjoni, inti stess għad fakkarti illi kien hemm xi ħadd li jien ġaltu jirriżenja minn Ministrux. Għaliex qed tajt illi mela l-Unjoni Ewropea kapaċi tajt li ħadd ma tistax tibqa' kummissarju. Imma ma ninfurzawx iktar minn hekk. U tgħidilha kemm brava. U għamlet sew. Però li meta f'mument kelli suspett li mbagħad irriżulta li kien żbaljat wara kollox lil min kien ġaltu sab li kien żbaljat. Whatever. Ma dar ikun ġaltu jagħtini riżenja tiegħu. Mela inti qed tajt proset lill-Unjoni Ewropea. Il-kejl tiegħek għal dawk huwa differenti mill-kejl tiegħek għall-Prim Ministru li qed jerfa' responsabilità diffiċli ħafna u li jkollu jieħu ċertu deċiżjoni. Mingħajr ma minkejja prosekuzzjonijiet qatt ma rajna. Però ħanerġa' nirrepeti punt fil-bidunet li forsi misni enfasizzajtu iktar. Jien nemmen li fejtru dal-każijiet korruzzjoni, allegazzjonijiet, eċetera. Kejl differenti dwar jekk intix qed titkellem fuq responsabilità legali bil-qorti. Meta trid tittella l-qorti u sakemm għaddej il-proċess, għadek inti innoċenti. Ma għamilt xejn u qabel ma jkun hemm sentenza finali, għadek innoċenti. Di importanti fil-qorti, però jien nemmen li fil-politika il-logħba hija differenti, ir-regoli huma differenti. Fil-politika int mhux innoċenti fil-bidunet, int prattikament sfortunatament għalik ħati fil-bidunet. U trid tipprova tħallu paċenzja biżmien tibla ġol istonku tiegħek, timrat sakemm fl-aħħar jirriżulta jekk intix innoċenti jew inkella le. Il-kejl huwa differenti. Li huwa żball qed isir bħalissa u li sar f'dal-aħħar snin huwa li kulħadd qed jgħid ġibilna l-evidenza. Ġibilna l-evidenza. Jien li 9 snin fuq kwistjonijiet sħaħ li ħarġu fil-pubbliku. M'għandkomx provi ta' dan, daw kollha allegazzjonijiet dak kollox għadu għaddej. Qisu l-parlamentana u l-ħajja politika saret isa awla tal-qorti fej qed nistennew li issa kulħadd iġib l-evidenza fil-provi tajjeb biex nuru li dak vera ħati. Mentri l-approach li ikun differenti. Però b'xi mod l-elettorat dak it-tip ta' raġunament jaċċettaħ. U inti xi rwol fit-tiswir tal-formamentis tal-elettorat ukoll kellek rwol, ġifieri xi ħaġa stajt tagħmel aħjar biex l-elettorat meta jisma' politiku jgħid ġibli l-evidenza aqbiż lil barra. Biex xi stajt tagħmel aħjar inti biex il-poplu ikun edukat b'dak il-mod. Iktar milli tajt dak li jkun biex jitlaq mill-pożizzjoni tiegħu x'hemm iżjed tagħmel. U qed niftehmu aħna qed naqbdu ma' każ wieħed. Jiena kien hemm kunsilliera li ġantom jirriżenjaw, kien hemm kunsilliera li ma ħallejnihomx jikkontestaw. Kien hemm kandidati li waqafnihom milli kandidaw irwieħhom għaliex taħlitilna informazzjoni li kienet turi li l-affarijiet ma kienux sew. Jiġifieri inti bat fuq il-każ wieħed u nifhem għaliex. Imma jeżistu każijiet oħra, din dan l-atteġġament ma sarx biss tal-każ, l-atteġġament sar f'affarijiet oħrajn. Tgħid li ma xorta l-perception qiegħda hemm iva. U inevitabbli għax malli dan ċirku vizzjuż, malli jinqabad xi ħadd u tellaw il-qorti akkużat, għadu innoċenti.
Mhux bil-fors li l-opinjoni hemm barra kulħadd jasal l-konklużjoni tara kollox korrotta. Għadek ma tafx jekk hux veru jew le, għadek ma tafx jekk innoċenti jew le, għadek ma taf assolutament xejn, imma bil-fors reazzjoni naturali. Ma li jinqabad xi ħadd hemm barra l-impressjoni tkun li kollox huwa korrott u kulħadd huwa korrott. Allura x'ħan nagħmlu ma naqbduhomx? Tajba, żgur li le. Da proċess naturali. Id-dwejja hu li jibqgħu tinstemaw il-każijiet u jibqgħu joħorġu minn fuq liċenzji, minn fuq ħaġa, minn fuq oħra, minn fuq affarijiet seri u minn fuq affarijiet fl-aħħar mill-aħħar. Ma għandekx għalfej da. Jiġifieri da biex tgħaddi minn test ta' sewqan għandek bżonn tagħmel dat tawiġ kollu, daqs anki għal di. Iva, biex taddi minn eżami, jekk taf xi suq karozza, anki fuq xi ħaġa ridikola bħal di, hawn min jagħmel il-gabirjoli, ħanpoġġiha b'dan mod, mingħajr nerġa' ngħid. Ma dil-kultura speċjali hemmhekk skandu tal-liċenzji għajjed daqxej. Mela, kien hemm sitwazzjoni tal-liċenzji anka fi żmienek fejn kien hemm min naħseb kienu xi 230 ruħ jidher li ħadu liċenzja li ma kellhomx jieħdu. Ekku, eżattament, ma biex tara il-kultura sfortunatament fej twaslek. U di irridu nirribattuha bl-iktar mod qawwi. Issa fl-opinjoni tiegħi l-aħjar mod li nistgħu apparti l-istituzzjonijiet tagħna li jagħmlu xogħolhom bħala kummissarju ta' pulizija, bħala awditur, kulħadd jagħmel il-parti tiegħu, apparti dik biex juru. Però l-iktar challenge importanti huwa li ndaħluha fis-sentimenti ta' moħħna li m'għandekx għalfej jasra. Għalfej tirriskja l-karriera tiegħek, il-reputazzjoni tiegħek, il-kondotta tiegħek, għalfej. Hekk għal-flus, jew biex tifranka li toqgħod fil-kju, ma għalfej. U dil-kultura, dil-mentalità b'xi mod jew ieħor tinqered. Jien naħseb li l-uniku mod, konkret, mhux paroli fil-vojt, għax nistgħu npoġġu bil-qiegħda u jiġi kju ta' nisa u jgħiduli x'qed jissuġġerixxu. X'qed tissuġġerixxu għax tajjeb li nagħmlu di-diskursata. Ma x'qed tissuġġerixxu li xiex li għamilt ħażin li għattil xi ħadd jirriżenja għala volja ma kellix il-provi, jew li ma jmissnix għaddejt kollox lill-kummissarju, jew x'hemm nieqes. U ngħidlek jekk xi ħadd jiġi b'xi idea brillanti naħtafa. Imma m'hemmx idejat brillanti biex il-bniedem minn żmien li tradixxa xi ħadd tal-30 biċċiet tfidda sal-ġurnata tal-lum il-bnedmin jaqgħu f'ċertu ċirkostanzi għal ċertu tentazzjonijiet. Kif sa nwaqfu dik? Ma nafx. Il-kultura tal-pajjiżi tan-Nord hija ħafna iżjed qawwija f'da sens. Aħna hija rigoruża ħafna. Ġifieri kieku eżatt. Kieku per eżempju jinaf biex nerġa' mmur lura tal-segretarju personali tal-Ministru jinqabad ibabas flus li ma kellux ibabas, il-Ministru żgur kien jeħela wkoll. Jista' jkun ma merikx, ma nafx jista' jkun. Ankax l-istess Marija kellu sitwazzjoni ma l-istess kontratturi u li xaħat kien qal li kienu qed jirranġawlu d-dar bħala ringrazzjament għax Joe Gazan kienet jinnegozja. Mela, tlaqna?